Post-War Protagonists huwa ktieb illi jitratta fuq il-photographers u l-fotografija Maltija ta' wara t-tieni gwerra, ġifieri qed nitkellmu wara 1945. Il-fotografija għandha storja twila u nistgħu naqsmuha f'perjodi skont ċrajiet storiċi u sviluppi teknoloġiċi. Il-pubblikazzjoni l-ġdida ta' Kevin Assa tagħmel propju dan billi tħares lejn il-protagonisti Maltin ta' wara l-lenti mill-gwerra l-hawn. Ħadd ħsieb li għamiltu għax għalija jaqgħad ħafna mal-ktieb ta' qabel li kont għamilt, illi l-ktieb ta' qabel kien jikkonsisti l-iktar fuq l-ewwel 100 sena tal-fotografija f'Malta. U dan mbagħad qed jikkonċentra iktar fuq il-photographers tal-tieni 100 sena, tieni millennium tal-fotografija. Allura bekk ikonna l-istorja sħiħa li għall-inqas żgur ma tintilifx issa, għax anke ħafna mill-protagonisti f'dal-ktieb fil-fatt jien kelli xorti li naħdem magħhom li kienu ħbib tiegħi, jiġifieri naf l-istorja fil-fond tagħhom. Allura hekk għax sintendi jekk nispiċċa jien dawn l-istejjer ħafna minnhom jintilfu. Dan il-ktieb fil-fatt fih ċertu importanza lija għax kif għadt qabel ħafna min-nies jew ħdimt magħhom jew konna ħbieb ħafna flimkien fil-fotografija anke jien meta kbirt fil-karriera tiegħi. Iġib li ħafna nostalġija fih hemm nies illi għenuni anke fil-fotografija fil-karriera tiegħi u anke fil-karriera bħala eventwalment president tal-Associations tal-Fotografija Maltija. Nies li ġew qabli li kienu sfurzaw u ħadmu ħafna qabli biex il-fotografija dejjem tiġi imtella u li għalmuni ħafna. Allura ikollok nostalġija x'anke nies li m'għadhomx magħna pereżempju illum u kelli nikteb fuqhom tħoss dik in-naqra feeling iktar milli kieku qed tikteb fuq nies li qatt ma kont tafhom. Oħra li influenzatni biex anke l-ktieb naħdmu fuq wara l-gwerra, it-tieni gwerra, l-post-war ġifieri, kienet il-fatt li kien hemm bidla kbira fil-fotografija lokali, anke mhux lokali biss kullum kien, imma fil-fotografija lokali għax ġara fil-fatt anke chapters f'dal-ktieb jiddiljaw mal-bidla fit-teknoloġija li saret għax minħabba l-gwerra kif dejjem jiġri, it-teknoloġija taġġel. Allura l-equipment li beda jitfaċċa wara t-tieni gwerra kien ħafna iktar avvanzat minn qabel. Ħaġa oħra kienet ukoll il-ħajja jibsa li l-fotografer sabu ma' wiċċhom wara t-tieni gwerra. Malta għax dana tista' timmaġina ġifieri kien hawn kullum kien imġarraf, nies bil-ġuħ, xogħol ma kienx hawn. Allura in-nies ma tantx kienu qed imorru l-istudio jew jiġbdu fotografija, ġifieri kienu jagħmlu l-essenzjal. Allura ħafna mill-fotografi sabu ruħhom f'perjodi diffiċli ħafna biex imantnu lill-familji tagħhom tru il-fotografija. Fil-fatt kien hemm anke spiċċa tela u ma komplix bil-fotografija. Però mbagħad it-teknoloġija kif imxiet fetħet orizzonti differenti ħafna lil ħafna fotografers oħra. U bekk kien hemm mbagħad dak li jissejjaħ il-boom tal-fotografija. Dan il-ktieb ikompli kif diġà mal-ktieb ta' qabel, il-ġiex kodba ituni sodisfazzjon kbir għax issa għandna anke studenti u riċerkaturi tal-fotografi għandhom xi ħaġa fuq xi joqogħdu li hija akkademika u li jistgħu jkomplu jistudjaw u jkabbru fuqha u illi ħafna mill-istejjer illi kelli fil-karriera tiegħi u fir-riċerka u fl-istudju tiegħi issa mhux se jintilfu għax qegħdin hemmhekk ipprintjati.